tara d-dilħaj nannu li l-mulej. L-odwa tajba u l-ħadd it-tajjeb il-kulħadd fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Ejjew minn dan il-post għażiż li l-Madonna għażlet għalija inħallu ix-xewqa tagħna fit-talba li qed nagħmlu lil Ġesu. Mulej għallimni nitlob, mulej għallimna nitolbu. Ħuti, ejjew issa li tħallna f'dan is-santwarju għażiż, nitolbu l-grazzja tal-Ispiritu Santu, nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena għad nibta ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija ħidnubiet tad-dinja il-qatta qalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa partikolarment għar-ruħ Aziza ta' Mary Grace Formosa u Pietru Muscat. Nitolbu. U Alla, inti tħares il-min jittama fik. Mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek. Kun int li taħkem fuqna. Mexxina. Ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi. Hekk li norbtu ruħna mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal: l-għajta ta' Sodoma u Gomorra itassew qawwija u toqol ta' dnubhom u kbir. U issa se ninżel u nara jekk għamlux għal kollox skont l-għajta tagħhom li waslet għandi, jekk le inkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u rħowla lejn Sodoma, imma l-mulej baqa' wieqaf quddiem Abraham. Abraham resaq lejn il-mulej u staqsih: u int se teqret it-tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jaqgħu lil dawn se teqridhom u ma taħfirx lill-pajjiż minħabba l-50 ġust li hemm f'nofsa? Ma jkun qatt li intagħmel ħaġa bħal din li toqtol il-bniedem ġust mal-ħażin u l-ġust u l-ħażin tmisshom l-istess xorti? Ma jkun qatt minnek li mħallef tal-art kollha li ma tagħmilx ġustizzja? U l-mulej wieġeb: jekk jien insib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jien naħfirha lil post kollu minħabba fihom. Wieġeb Abraham u qal: arani, jien issugrajt nitkellem mal-mulej għalkemm jintrab u rmiet. U jekk hemm nieqsa 5 għal 50 ġust, minħabba 45 se teqret il-belt kollha. U wieġbu l-mulej: ma neqridix jekk insib fiha 45. Imma Abraham kompla jitkellem miegħu u jgħidlu: u jekk issib hemm 40. U wieġbu: ma nagħmilx dan minħabba l-40. Qal Abraham: la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem. U jekk jinstabu 30. U wieġeb: ma nagħmilx dan jekk insib hemm 30. U reġa' qallu: ara kif nissogra nkellem lil sidi. U jekk jinstabu hemm 20. U l-mulej wieġeb: ma neqridix minħabba l-20. U wieġeb: la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem darb'oħra biss. U jekk jinstabu hemm 10. U qallu: ma neqridix minħabba l-10.
Il-kelma tal-mulej, Rod Zuhar lill-Alla. Meta sejjaħtlek int weġibtni mulej, ngħidu flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Irrodlok ħar mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Ngħidu flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Irrodlok ħar tiba u l-fedeltà tiegħek. Għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi, ngħidu flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Kbir il-mulej, imma jieħu ħsieb iż-żgħar, u għalkemm floli jaraf mill-bogħod. Jekk insib ruħi flali, int ħares li ħajti, terfa' jdejk kontra l-għedowwa tiegħek, ngħidu flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Il-leminija tiegħek issalvani mill-qilla tagħhom. Il-mulej iżomm kemmtu miegħi. It-tjiba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. La titlaq xemili dejk, ngħidu flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostolu l-Kolossej. Huti, intom intfintu ma' Kristu bil-mamudija, biex xtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom. Imma issa Alla tagħkom il-ħajja fl-imkien ma' Kristu. Ħafrinna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħieh min-nofs u samru mas-salib. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Intom irċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom uliet adottivi u li biħaħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu, mulej għallimna nitolbu. Bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu u qalilhom meta titolbu għejdu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum. Waħfrilna dnubietna għax aħna wkoll naħfru il-minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl. Jgħidlu ħabib islifni 3 ħobżiet. Ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ m'għandix nagħtih u l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu iddejjaqnejx issa l-bib magħluq u li qegħdin fis-sodda miegħi ma nistax iqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiċċ sfieq tiegħu. U jien ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom,
ħabtu u jiftħulkom, fittxu u issibu. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min ħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minn flok ħuta jnewillu serp. Inkella jekk jitolbu bajda jnewillu skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu l-ulidkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewiet jagħti spiritu qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħajjitna magħmula minn relazzjonijiet. Hemm relazzjonijiet ta' koppja, relazzjonijiet ta' imsieħba fuq ix-xogħol jew fl-istudju. Imbagħad hemm relazzjonijiet ta' demm jgħidulek aħna sekondu kuġini ta' aħna niġu minn xulxin u dawn in-nepputijiet. Hemm relazzjoni. Il-Vanġelu li smajna llum fejn id-dixxipli jgħidulu mulej għallimna nitolbu. X'relazzjoni hemm? Jonqos kelma li mhix imniżla hawnhekk, imma li toqgħod għal kull wieħed u kull waħda minna. Aħna għandna relazzjoni, aħna n-nies, il-bnedmin, għandna relazzjoni ma' Alla tal-ima mod. Aħna uliet. Inti bint, inti jiben ta' Alla, uliet. Tejdu li fejn nafu, għax qed ngħidu missier. U missier tagħna l-koll, missierna. Missier. Hekk impressjonanti din ir-relazzjoni f'din it-talba li qed nisimgħu llum li hija l-verżjoni l-qasira. Jagħtijinna salluqa li tiegħu qed naqraw il-Vanġelu kull nhar ta' Ħadd. Il-missierna kompluta mbagħad qiegħda fil-Vanġelu ta' San Mattew. Però ħanidħlu għall-kelma tal-lum li hija biftit kliem imma ħafna sugu. Ħafna sugu. Missier. Għax Alla tagħna hu missier b'qalb ta' om. Għax ma jafx ħlief iħobb. Ma jafx ħlief jaħfer. Missier. Missierna jitqaddes ismek. Aħna l-bnedmin li nidgħu li nkasbru l-isem Alla fit-talba li ħallilna Ġesu l-ewwel minn 5 petizzjonijiet hawnhekk jitqaddes ismek. Kien sejjaħ ismek l-infern jittriet. Ismek li jagħtini l-balzmu tat-tama min għandu l-sinu ħażin jieqaf fid-daq. Tiġi saltnatek, x'tib ta' saltnej? Illi f'qalbi jkun hemm il-paċi. Jekk Alla tiegħi jaħfer jien induq il-fejqan. Jekk Alla tiegħi jirrispettani jien ngħix b'rispett f'dinja li tilfet ir-rispett. Jekk Alla tiegħi jilqani kif jien hekk il-mod li jien nilqa' nirrispetta. Inħobb, immaġinawx qed jiġri madwarna. U qudiem din it-talba qawwija jitqaddes ismek, tiġi saltnatek wi kulli tritient. Ikulli tritient. Għax hawn isfel tafx qed ngħidulu kif irrid-jien. Meta rrid-jien, x'in irrid-jien u naqa' insomma. Ikulli tritient. Kulli tritient. Mbagħad jgħidilna kelma sabiħa. Ħobżna ta' kuljum. Għatijilna kuljum illum.
X'tip ta' ħobs qed jitkellem minnu Ġesu? Jeżisti l-ħobs li aħna mistednin anke quddiem it-tfal imbirku għadek tgħid it-talba ta' qabel l-ikel u tgħid grazzi wara l-ikel. Għadna rroddu salipa għal wiċċna meta nibdew ġurnata ġdida u noħorġu traxnati għax-xogħol. Jiġi firaxi għadni kapaċi ngħid talba u nirringrazzja lil Alla u kif nitqarben. Mulej, għallimni nitlob, ma nitqarbinx sew għax ma nafx nitlob, ma nismax quddisa sew għax ma nafx nitlob, għax biex titlob, għallimni. Jekk ħan nitkellem ma xi ħadd li hu Ċiniż, irrid inkun naf nitkellem biċ-Ċiniż. U jekk se nitkellem ma' Alla, irrid inkun naf li mhux it-paċpejċ imma l-qalb. It-talba li toħroġ fit-talb mill-qalb. Mbagħad jgħidilna storja. Isimgħu kemm sabiħa. Parabola. Jiġi ħabib għand raġel u jgħidlu ara ssellefniex 3 ħobżiet għax għandi il-familja għandi l-ulied u ma għandi xejn. Ejju issa ġejt. Tiġi tħabbat f'nofs tal-lejl. Min tixtara uliedi reqdin u biex iqum rid jgħaddi minn qalb il-familja qalb l-annimali u jmur jiftaħlu. U jmur jagħtih. U joħroġ lit-tagħlima ħobżna ta' kuljum. Jiġi xi ħadd jitolbok ftit ħobs u jekk inti jom u jekk inti missier il-min qed jitolbok ftit ħobs ta' teħġebla. Hekk Alla tagħna hemmx relazzjoni ikbar bejn l-omm u bina, bejn missier u wlied, hekk iriedna, hekk iħobbna. F'din relazzjoni aħna wlied ta' Alla, papà, missier, għax aħna wlied aħna werrieta tal-ġenna, tas-saltna tal-ħajja ta' bla tmiem. Imbagħad isemgħu dejn. Jitolbok ftit ħobs u ta' teħġebla hux. Vera? Min ikun veru missier ħobs jagħti u mhux ġebel. U aħna ġo Gaza City flok ħobs nagħtu l-bombi u xekk. Bħalissa madwar 100,000 tifel u tifla f'dik ir-roqa art li taf xi ftit il-passi ta' Ġesu. Terribbli. Ħallih il-libnek 30 ġurnata b'xejn. La ilma waqas ħobs. U qed ħares lejh wara tibqax tkun omm li tgħid nixtieq immut jien biex jgħix hu dik l-imħabba. Imma d-dinja mbarra min minnkom jitlob u li ħuta jew xi ħaġa tas-sustanza u inti tagħtih serb jew il-velen jew l-iskorpjon. Hawn xi ħadd minnkom ma jirraġunax b'dik il-qalb ibsa li għandna hemm barra biex ma ngħidx ġewwa. X'qed nagħtu lit-tfal u ż-żgħażagħ tagħna? X'qed nagħtu? Mobile f'idejhom, jaraw xi ħadd għandu inċident, jiffilmjawh, jarawh, jieqfu jippostjawh u ma jgħidulx għandek bżonn xi ħaġa. Dik il-kultura li bnejna u li qed insawru u li qed nagħmlu. U jekk ma nagħtix sustanza x'qed nagħti il-velenu? Sustanzi eċċessivi li jbattlu l-but u jbattlu l-qlub u jirvinaw tant familji bl-inkwiet, x'qed nagħtu velenu? Tarbija bla leħen, biċċa laħam, qatta. U dak numru dak pejs, elimina. Mhux hekk? Mhux hekk? Laqqas is-soċjetà m'għadha tiflaħni. Se nagħmlu bik? Għarrimi, hemmhekk għandna x'ninkwetaw, hemmhekk għandna x'nirriflettu min mill-ulied jitlob biċċa ħobs u ntih ġebla ta' qalb ibsa, ġebla ta' ras ibsa, ġebla ta' qalb li quddiem il-ħnina t'Alla aħfrilna għax aħna naħfru.
aħfrilna, imma kib 20 fid-dinja teqrida d-dinja u kib 10 tajbin nieħu paċenzja bikom u kib 5 smajtuh il-qari. Kemm int prezzjuż quddiem l-għajnejn talla, smajtuh l-ewwel qari. U jekk intom nies ħżiena bħalkom u bħali tafu tagħtu tajjeb lil-ulidkom, kemm iktar missierkom li hu fis-smawiet xitina jagħti l-Ispirtu Qaddis, l-Ispirtu Santu lil dawk li jafu jitolbulu. Le mingħajr Spiritu Santu m'hemmx qudies, mingħajr Spiritu Santu m'hemmx ħeġġa ħlif telqa, mingħajr Spiritu Santu m'hemmx sens komun f'dinja bla sens. Mingħajr Spiritu Santu m'hemmx direzzjoni imma konfużjoni, mingħajr Spiritu Santu naqilbu kollox ta' taħt fuq u m'għandikx biex titbiet. U x'iko qed jiġri? Tbattal qalbek. Aħna minn għalina poġġejna l-Alla fuq l-iskaffa imma nkunu qed imbattlu qalbna. Missier, għallimna nitolbu. Wieħed barrani mar jitlob il-ħobs u hawnhekk f'Tapinu jiġu ħafna barranin. Forsi anke jien barrani għall-imħabba Alla u frustier għall-ħnina tiegħu għax jien niman nidej, immin niman jien niman nitqarben sewwa barrani. U l-barranin jiġu. Berikna Fader, ejt talba lill-Madonna. Aħna ma nemnux, imma ma nafx kif wasalna Tapinu u ħassejna xi ħaġa ġo fina. Jista' jkun li int barrani, imma Alla għalih int m'intix barranija, int m'intix stranġier. Aħna minn ta' ġewwa ma' Alla tagħna, mmorru għandu, mulej għallimni nitlob. Għallimni nħobbok fl-Ewkaristija. Mulej għallimni jitqarbejn kif għandi nitqarben. Mulej għallimni għal feqet ngħix. Għallimni nitlob, jiġifieri għallimni niftaħ qalbi għalik. U ma jiddispjaċekx. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Ejjew issa nitolbu l-Ispirtu Santu. Aħna ma nafux kif nitolbu, x'għandna nitolbu, imma bl-Ispirtu Santu iva. Nitolbu għal Papa Leon, l-Isqof Anton u dawk kollha li se jwaslu l-kelma talla biex iwasslu lid-dinja messaġġ li aħna maħbubin minn Alla għax aħna wliedu. Nitolbu ismana. Semmejna Gaza City imma m'għandniex għalfejn nitbedu. Hawn nuqqas ta' paċi. Taqtu b'sikkina fil-qlub. Fir-relazzjonijiet tal-koppja, l-familja u fid-dinja, partikolarment biex dawk li huma responsabbli ma jkomplux jaqarqu qed jitħu bihom infushom għax l-istorja u d-dinja tikkundannawhom għal qalb ibsa tagħhom. U għalhekk nitolbu biex il-mulej jirattab il-qlub il-lejla qabel għada. Nitolbu ismana. Tlabna ħafna għax kejken Noa. Noa qiegħed fid-dar tal-missier.
Il-ġenituri rikmandaw ħafna li aħna nitolbu għalihom u xi nikkuntattjajt magħhom qalu li kemm sibna talbu support, koppja li temmen. Hekk jew nitolbu għalihom meta għaddejjin minn baħar ta' niket u magħhom kull min tilef il xi ħadd ta' għażiż għax kellu membru fil-familja ħareġ fuq saqajh u ma rritornax lejn id-dar. U allura nitolbu għal dawk li imutu sobtu, għal dawk li huma morda l-isptarijiet l-Ingilterra, Malta, dawk li jafu li baqalhom ftit ġimgħat jew ġranet ħajja. Nitolbu, ismana. Ejjew issa nitolbu għal xulxin l-iktar għal min talab u ma qalax. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tagħna, għamel li dawn l-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jqawwuna għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu imwielet minn Marja Verġni u għatem rieda tiegħek billi fetaħ idejh fuq is-salib bil-passjoni tiegħu. Ħalna mill-irbit tal-mewt biex jurina l-qawmina l-ħajja għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb vuċi waħda intennulek qaddis Osanna fl-oli ta' smewiet. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej għax intlajn ta' kull qdusija qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħibati għal-ħobs raddi l-ħaj qasa tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, int toġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mary Grace Formosa ukoll Pietru Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Illum jixraq inkantaw it-talba li tajinna Ġesu. Missirna nali inti fis-smewwien jitqaddes, qaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrin iżda eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Sa nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin waqt li ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Ejt kemm
batteżu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif tafu issa mal-bidu ta' wissu tibda l-kwindiċina 15-il ġurnata marbutin mat-titular mal-kwadru ta' dan is-santwarju Santa Marija. U għalhekk kejdu spiss din it-talba, o Marija wisgrazzjuża, inti l-om l-iżjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità, nitolbu. Taqarbinna mulej bis-sagrament tas-sema tifkira tal-passjoni ta' ibnek, għamel li dan id-don li jutawulna bimħabba ikun jiswa għal kull wieħed u waħda minna is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna għal min jixtieq kif natikom il-barka induru lejn il-kwadru devotu mirakulus tal-Madonna u namlu dak li talbet il-Madonna l-Karmela Grima, ejdu 3 Ave Marijiet. Nitlob mhux biss għal kull wieħed u kull waħda minnkom u nħeġġitkom nitolbu għal xulxejn għax fil-Knisja jkun hawn min ikollu bżonn. Hekk imma nitolbu wkoll għal dawk in-nies li m'għandhomx min jitlob għalihom. Infakkarkom ukoll li nhar l-Erba' 30 ta' Lulju hawnhekk niċċelebraw il-21 anniversarju mill-mewt tal-qaddejta Alla Dun Mikiel Attard, saċerdot fama ta' qdusija. Il-quddisa tkun fis-6:30 hawnhekk iqaddes l-Isqof Anton. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Slima lik Marija, bil-grazzja li fiha l-mulejniet, u bil-tinti fosti issa, il-kira kifrok tal-kira Ġesu. Fissija. Nsalmula fl-imkien Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.